Għal sena oħra waqt il-festi tal-Indipendenza li ser isiru matul ix-xahar ta' Settembru ser jiġu organizzati l-konkorsi Kanzunetta Indipendenza, it-30 edizzjoni tal-konkors Kanzunetta Indipendenza u s-6 edizzjoni tal-konkors Kanzunetta Indipendenza Junior. Din is-sena wara nuqqas ta' 3 snin dawn iż-żewġ konkorsi ser ikunu qed jirritornaw fil-post naturali tagħhom fuq il-fosos tal-Florjana. Naturalment dan se jkun possibbli dejjem b'rispett sħiħ u sakemm ikunu jippermettu l-linji gwida mogħtija mill-awtoritajiet tas-saħħa brabta mal-imxija tal-COVID-19. Net News tkellem ma' Robert Kutajjar li qed jieħu ħsieb il-Kumitat Organizzattiv ta' dawn il-festivals fejn tana aktar informazzjoni taf kif wieħed jista' japplika għal dan il-festival. Fejn wieħed jista' jikseb l-applikazzjonijiet kemm tal-KKI kif ukoll tal-KKI Junior, żewġ festivals li se nkunu qegħdin nagħmlu din id-darba wkoll wara nuqqas ta' 3 snin propju wkoll fuq il-fosos tal-Florjana, wieħed jista' jiġi hawnhekk fir-reception ta' Net Television u jista' lura jiġbor ukoll l-applikazzjonijiet mhux qegħdin online sempliċement il għaliex hemm materjal li ser ikun qed jintuża biex jirritornaw lura mal-applikazzjoni. Spjegalna wkoll x'in il-fażi ta' wara li jiġu sottomessi l-applikazzjonijiet. L-eliminatorja se jkollna wkoll numru ta' ġurija differenti, ġifieri iż-żewġ gruppi ta' ġurija ser ikunu differenti kemm tal-KKI Junior kif ukoll tal-KKI, u mbagħad joħorġu 20 finalista f'kull kategorija. Minn hemmhekk imbagħad jibda il-proċess tal-ġbit ta' filmati brabta mal-kartolini nirrekordjaw il-kanzunetta biex imbagħad jibdew jintwerew ukoll b'mod regolari fuq Net Television biex anke n-nies nagħtuhom l-opportunità illi jażlu ukoll il-kanzunetta favorita tagħhom. It-temi tal-kanzunetti huma fl-għażla libera tal-awturi jew il-kompożituri fil-waqt li t-tema ta' kull kartolina abbinata ma' kull finalist ser tkun titratta l-ambjent. Bħala tema tal-kartolina aħna se nkunu qegħdin nużaw ukoll din il-pjattaforma biex nibatu messaġġi favur l-ambjent f'pajjiżna. U allura kull kantant u kantanta ser ikollhom kemm tal-kbar kif ukoll taż-żgħar ser ikollhom tema brabta mal-ambjent fejn se nkunu qegħdin nibatu messaġġi favur l-ambjent biex wieħed ikun aktar konxju dwar l-importanza illi nibżgħu u nieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarna propju hawnhekk f'pajjiżna wkoll. Il-konkors Kanzunetta Indipendenza u l-konkors Kanzunetta Indipendenza Junior li ser ikunu qed jittellaw fi 17 u 18 ta' Settembru jibqgħu kull sena żewġ avvenimenti importanti fil-kalendarju tal-mużika u lirika oriġinali Maltija.